Il-Gvern ser ikun qed joffri spalla lin-negozji lokali f'kull diffikultà li jistgħu jiltaqgħu magħha hekk kif kull ma jmur il-perjodu transitorju ta' Brexit qed jasal lejn tmiemu. F'dan id-dawl il-Gvern qed jappella biex kull min jiltaqa' ma' xi diffikultà relatata ma' tluq tar-Renju Unit mill-Unjoni Ewropea dan għandu jfittex l-għajnuna u jersaq il-quddiem. Dan l-appell għamlitu l-Ministru għall-Intrapriża Mirjam Dalli waqt webinar organizzat mill-Kamra Maltija n-negozji żgħar u medji li fiha n-negozji setgħu jistaqsu dwar il-preparamenti li qed isiru u r-realtajiet ġodda li se jitfaċċaw. Rridu naċċertaw ruħna li kull industrija fil-pajjiż u kull negozju ikunu preparati għal kull eventwalità. Dak huwa l-impenn tagħna bħala Gvern u dik l-għajnuna li ser inkunu qegħdin inkomplu nofru biex naċċertaw ruħna li n-negozji jkunu fl-aħjar pożizzjoni possibbli. Is-Segretarju Parlamentari Stefan Zrinzo Azzopardi innotek fil-liġijiet tal-Unjoni Ewropea ser jieqfu japplikaw għar-Renju Unit wara l-31 ta' Diċembru. Fost il-preparamenti li qed jagħmel il-Gvern hemm żieda f'riżorsi amministrattivi f'entitajiet bħadwana u tħejjiet f'Identity Malta biex ikunu rreġistrati residenti Ingliżi f'Malta. Il-Gvern ilu jieħu passi biex inkunu preparati għal Brexit, kif ukoll qiegħed jagħti informazzjoni estensiva lin-negozji kollha u lill-pubbliku ġenerali dwar il-bidliet li se jkun hemm bżonn iseħħu. Il-kap eżekuttiv tal-Kamra n-Negozji żgħar u medji Abigail Mamo saħqet dwar l-importanza li n-negozji lokali ikunu imħejjija.